Fl-okkażjoni ta' eluq snin, il-Beato Carlo Acutis fl-isfond tar-relikwa tiegħu fil-Knisja ta' Ġiesu fil-Belt Valletta 70 familja żagħżugħa offrew lit-tarbija tagħhom lil Ġesu msallab fejn kompli tkun trasmessa id-devozzjoni lejn il-Kurċifiss Mirakolus. Duramon Farrugia, l-gwardjan tal-Knisja ta' Ġiesu, spjegalna kemm dawn iż-żgħażagħ jemlew lilna l-insara bil-kuraġġ u kemm huma mera ta' kemm illum għalkemm jingħad li żgħażagħ ma jridux jersqu lejn Alla jew li ma jinteressahomx din iċ-ċelebrazzjoni għax jgħidha li żgħażagħ għadhom ifittxu lil Alla u jridu lil Alla fiċ-ċentru ta' ħajjithom. Mawa News Don Ramon Farrugia tkellem dwar is-sinifikat ewlieni ta' din iċ-ċelebrazzjoni. Aħna llum qegħdin infakru s-sejba tas-salib hija tradizzjoni Franġiskana wkoll li nistgħu ngħidu bdiet fil-kumpless tal-qabar ta' Kristu mbagħad xterdet madwar id-dinja kollha. Huwa mument fejn il-ġenituri jiġu hawnhekk u jippreżentaw it-tarbija tagħhom lil Alla fix-xbieħ tal-Kurċifiss fejn ikomplu iżidu ma' dak li wedu fil-Magħmudija li huma se jkunu ta' eżempju li huma se jkomplu ikabbru l-liedhom fil-fidi nisranija u se jkomplu jagħtuhom dawk il-valuri bl-istil ta' ħajja li jgħixu b'dak li għalmuhom tal-fidi tagħna. Tkellimna wkoll ma' xi ġenituri dwar xi tfisser għalihom din l-okkażjoni fejn ippreżentaw lil uliedhom ta' ftit xhur lil dan il-Kurċifiss Mirakolus. Nemmen li jiena reliġjuża u għandi l-fidi li il-Kurċifiss huwa Mirakolus u ħassejt il-fidi li nġib it-tifel biex nippreżenta l-Kurċifiss. Wara l-Magħmudija ħassejna jiena u l-mamma tiegħu illi kellna niġu hawnhekk u nippreżentawh lil Ġesu msallab illi tant nemmnu fih f'dan il-Kurċifiss Mirakolus. Millum ġejna biex nippreżentaw it-trabi bil-Kurċifiss il-Belt, konna nistennew ħafna kom is-sena l-oħra. Ovvjament stennejna dis-sena hija xi ħaġa importanti għalina qudiem il-Kurċifiss biex nippreżentaw it-trabi tagħna.